tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. L-għodwa tajba lil kulħadd, lilkom u dawk li qegħdin jisimgħuna jew jarawna bil-mezzi tal-komunikazzjoni mid-djar tagħhom. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Ħuti sejrin niċċelebraw dan is-sakrifiċċju hekk għażiż tal-Qudiesa, inġeddet ġifieri tagħmel xi ħaġa ġdida dak li ġara fuq il-Kalvarju ma mingħajr it-tixrid tad-demm u għalhekk biex ikun jistħoq ilna ngħidulu mulejjejna, dawwalna u aħfrilna. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru min naħa tiegħi ser nofru din il-Qudiesa għal ruħ Leli Gawċi u l-familja tiegħu. Ħuti, ejjew narfu u nindmu min nuqqasijiet minn tagħna. Inti triq twassalna għand Alla il-Missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Inti lena tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox, li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u l-emil namlu dak li joġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Dawk li jħobbu l-erf iħobbhom il-mulej. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. L-erf jolli lill-uliedu u jieħu ħsieb dawk li jfittxuh. Min iħobbu iħobb il-ħajja u dawk li jbakkru għalih jintlew bil-għena. Min jieħdu taħt idejh jiret il-glorja u kull fejn imur ibir kull mulej. Dawk li jaqtuh iservu l-qaddis u dawk li jħobbuh iħobbhom il-mulej. Min jisma' minnu jagħmel ħaq mill-ġnus u min idur lejh jgħix f'daru b'moħħ mistrieħ. Jekk jafda fl-erf jiksbu, l-erf jibqa' f'idejn nislu għax għall-ewwel jimxi miegħu f'modijiet mawġa, iġib fuqu biża' u nuqqas ta' kuraġġ. Ipprova fuq id-dixxiplina tiegħu sa ma jnislu l-fiduċja fih u jġarbu bl-ordnijiet tiegħu. Imbagħad jerġa' dritt tal-għandu u jferħu u jurih il-ħwejjeġ moħbija tiegħu. Jekk joħroġ mit-triq iħallih waħdu u jagħtih f'idejn it-telfin tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek mulej. Slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek, ma hemm ebda tfixkil għalihom, inħares il-praċetti u l-kmandamenti tiegħek quddiem għajnejk l-imġiba tiegħek kollha flimkien. Jinfexxu xuftejja fit-tifħir tiegħek għax jintallimni l-kmandamenti tiegħek, ixandar il-sini il-weda tiegħek għax kollha ġusti il-kmandamenti tiegħek. Jien nixtieq is-salvazzjoni tiegħek mulej, il-liġi tiegħek hija l-għaxqa tiegħi.
ħanibqa' ħaj biex infaħrek, ikunu d-digriti tiegħek l-għajnuna tiegħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Jienu bit-triq il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej, ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġwanni qal lil Ġesu, Mallem, rajna raġel li s-soltu ma jkunx magħna, rajnieh ikeċċixjatem f'ismek u ridna nżommuh għax mhuwiex wieħed minn tagħna. Imma Ġesu qal la żommuhx le, għax ma hemm ħadd li se jagħmel miraklu f'ismi imbagħad malajr se jkollu ħila jgħid kontra tiegħi. Għax min mhuwiex kontra tagħna huwa magħna. Il-kelma tal-mulej. Is-silta tal-Vanġelu li għadna kemm smajna turina l-umanità tal-ġifiri il-bniedem bniedem. Jekk il-bniedem jirraġuna skont il-ġisem, allura ma jistax jikkonkludi affarijiet tajbejn, ma jistax jagħmel dak li hu tajjeb, għax il-ġisem jiġbdek għal ġisem. Ma jekk wieħed jirraġuna bil-għajnuna ta' Alla u l-grazzja minn tiegħu, allura iva. Għandna il-Ġwanni l-Evanġelista, il-bniedem li Ġesu kien tant iħobb. Imma meta ġraq din is-silta, l-Apostli kienu għadhom jimxu wara Ġesu, jitalmu, jisimgħu it-talb tiegħu, kollu sew. Ġesu kien għadu maħax il-passjoni u huma, dan importanti, kien għadhom ma rċivewx l-Ispiritu Santu, ġifieri għadhom bnedmejn. Iva qegħdin jisimgħu, Ġesu jkellimhom, jaraw il-mirakli, imma il-qawwa tal-Ispiritu tal-Grazzja kienet għadha mhix fihom. Allura Ġwanni hawnhekk irraġuna ta' raġel sempliċi. Ir-raġuna skont lejra, daħlitu lejra. U tarfu Ġesu għalluj, għal dak hemm rajna raġel, sewwa mhux is-soltu jkun magħna, la ma 12 u lanqas ma 72, u rajnieh ikeċċixjaten f'ismek, mhux magħna, f'ismek. Għajta lejra. Għandikom eżempju wieħed tal-lejra fl-Antik Testament, wieħed. Ħanorbota mnadu jiftakar il-lezzjoni ta' nar il-ħadd li smajna, l-ewwel waħda, Sawl u David. Għad tiftakru rajna nar il-ħadd. Sawl jgħir għal David. Sawl sultan, dbijet minn Alla, daħlitu lejra, u ra lil David daqsxejn ta' żagħżugħ diġà n-nies imixja warajh u beda jgħira għalih. U Sawl qal dak se joħod lis-salbna. Allura x'għamel fost tant affarijiet oħra ta' ħajdikum waħda biss. Sawl meta kien iħossu daqsxejn imħawwad,
għax min jitbiet minn Alla ħudi, ebża minnu, ebża minnu, morx fejnu. Sawl stieden il-David biex idoqlu l-arpa, ħalli ta' parsi iderrilu daqsxejn id-dbejjaq li kellu. Sawl, sultan, kollu mantel kbir u wiesa u taħt il-mantel kellu daqsxejn ta' kaxxa moħbija u kellu l-vleġeġ fija, il-vleġġa. U moment minnhom Sawl biex jeqret il-David lejra kien jaqbad il-vleġġa bil-moħbi liħor qudiemu idoqlu ta' parsi biex jiderrilu u dwejjaq li kellu Sawl u kien jaqbad il-vleġġa u jixħetilu biex jisamru biex joqtlu Sawl lil David. Għalhekk imbagħad il-qari l-Ispanja nhar il-ħadd David sab il-Sawl rieqed ġar u l-ġeneral ta' David għallu għawu ġie taħt idejka oqtlu ilu tant jgħira għalejk. Ma l-lezzjoni tagħna qiegħda hawn lejra min ma jrażżaniex tinkwetaħ walla tħarisna tista' twaslek lejra biex tagħmel affarijiet koroħ. Hemm il-famuż eżempju ieħor, kelma waħda ngħidilkom tifhmuni mill-ewwel, Abel u Kajjin. Joqtol il-ħoħ. Alla qallu quddiem li jixteret li xorbot l-art għax qtilt il-ħoħ jgħajjat ġudizzju lejra. U Ġesu żammu l-ġwanni qallu le la żommuhx le. Għax ma hemm ħadd li se jagħmel miraklu f'ismi, għax f'isem Ġesu kien għamlek il-miraklu, ħadd mu se jagħmel u imbagħad malaj se jkollu ħila jgħid kontra tiegħi mena la żommuhx. Hawnhekk ħuti naraw il-qawwa tal-Ispirtu Santu li lilna jmexxina lejn it-triq it-tajba. L-Ispirtu Santu li aħna ħadna fil-Magħmudija u rġajna ssaħħaħna bih fil-Griżma tal-Isqof. Għax minn mhuwiex kontra tagħna, dak mhux kontra tiegħi li qed jagħmel il-miraklu f'ismi, allura huwa magħna. Nitolbu l-Ġesu ħuti li eżista biex meta jiġina xi mument ta' dlam qudiemna nitolbu lill-Ispirtu Santu ħajurina t-triq tad-dawl u tal-paċi fil-qalb tagħna. Inqumu bil-wifqa. Kull min jagħmel it-tajjeb ikun qed jagħti xhieda tal-imħabba ta' Ġesu. Nitolbu għalhekk u ngħidu wettaqna mulej fl-imħabba. Sabiex id-dialogu bejn l-insara ikompli jikber u jissaħħaħ għal ġid tal-bnedmin kollha nitolbu. Sabiex pajjiżna ma jibżax quddiem il-ħażen ta' madwaru nitolbu. Sabiex it-tajjeb ta' kull wieħed u waħda minna jinġabru fil-ħobs u l-imbit li se noffrulek nitolbu. Nitolbu għal-dusija tiegħek il-Papa sabiex issir minnu skont il-pjan divin tiegħek nitolbu. Dawn it-talbit mulej jinresquhomlok permezz ta' ommok u omna Marija int li tgħix u s-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Birek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek oġbok tatina l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru
بدل الما والنبيت كنا سامت imbirek int mulej, Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek, oġbok tatina l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Aħna u niċċelebraw mulej il-misteri tiegħek, noffrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex is-sakrifiċċju li sejrin noffru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswilna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw qlubna l-fuq. Nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewa u siraq ta' sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, b'fida ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli nfaħruk u ntennulek bla qeda Qaddis. Ismewit la Osanna imbirek Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem bid-dem ta' Sidina Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa radd il-ħajr ta' li d-dixxipli juqalilhom ħudu bixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, battaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-qaddej tiegħek Leli Gawċi u l-familjari tiegħu. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem
flimkien mal-Verġni Mqazzu Malla Marija, ir-raġel tagħha San Giusepp, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna namlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Tiġi saltnatek ħobsna ta' kull. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tijek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-midġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħarix lejn tnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li jien trid fija, int li tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom, paċi magħkom. Nejdu flimkien ħaruf ta' Alla. Ħenna għalin ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubit ta' din. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nub ta' dinja, ħen jinaħna mistidna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf.
Gesù Sultan, o Gesù Mahmud, Ġbartawni milna l-popli u rajk mexin, dat-il-ħar natu, li ħerġin mill-għadwajbin, u bil-montek mimlin. O Gesù Sultan, o Gesù Rebbi, fuqitnu li jifridna min xurxin, dat-il-ħar natu, li ħerġin mill-għasafin, bil-vitna melusin. O Gesù Sultan, o Gesù fedej, tajtnahom sabiex xena imġarbin, dat-il-ħar natu, li ħerġin mill-anħelin, li ragħhom tul is-snin. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla waħfil. Nitolbuku Alla li tista' kollox biex niksbu il-frott tas-salvazzjoni li tagħha rċivejna r-ran fil-misteru qaddis li ċċelebrajna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dej morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba l-kulħadd. Il-maqdes ta' Pinu jinfirxet id-dija li tixet jimħabetek u metana Marija. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Carmela, hawlek semħajt, sabiex tiġi żurnek, fi sħrejk li narajt. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Hawn tlab tal-ittenni,
Split Ave Maria, vcidau gilimili, Domns abrec mohbia. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Allimpna l-fiduċja fil-pjaga moħbija biex nerfgħu salibna bin-niket mimlija. Ave, Ave